Fl-aħħar ġimgħat grupp ta' kriminali kienu qed jagħmlu tranzazzjonijiet mhux awtorizzati minn kontijiet bankarji ta' persuni Maltin, dan wara li jkunu serqu dettalji tal-karti ta' kreditu tan-nies meta jagħmlu użu tal-ATMs biex jiġbdu l-flus mill-bank. L-assistent kummissarju Ian Abdilla mit-taqsima tal-frodi fih dan il-korp tal-Pulizija tkellem dwar dan il-fenomenu. Huwa fenomeni li ntqajna miegħu qisu mit-2004 u jkollna qisu 3-4 każijiet fis-sena minnhom. Dawn il-każijiet normalment isiru minn persuni barranin, rarissimu jkollna persuni Maltin involuti, alla volja ġieli kienna barranin li jgħixu Malta. Spjega li s-serq ta' dettalji jsir permezz ta' apparat imwaħħal mal-ATMs. Jitwaħlu ġiex tipi ta' apparati. Wieħed jissejjaħ skimmer li bażikament jaqralna il-dettalji li hemm fuq il-wara tal-kart tagħna u jitwaħħal apparat ieħor normalment xi forma ta' kamera biex tieħu l-PIN number tagħna. Ovvjament kard waħda, dettalji ta' kard waħda ma tantx hemm użu għaliha, imma kardu l-PIN normalment ikollna bżonnhom biex nagħmlu transazzjonijiet. Id-dettalji meħudin minn fuq il-kart li jkunu ġew irrekordjati bl-iskimer jinħarqu fuq kart ġdida li tkun għadha vojta u għalhekk issir replika tal-kard oriġinali. X'ħin il-kriminali jkun ipproduċa l-kard u jkollu fidu n-numru tal-PIN, dan imur jiġbed il-flus mill-ATM bil-konsegwenza li dawn jinġibdu mill-kont tal-klient. Dan jista' jsir anke ġimgħat wara. Investigazzjonijiet li jibdew mal-moment li nindunaw bil-apparat nwaħħal. U l-apparat nistgħu jew nindunaw bih aħna fil-patrols li aħna nagħmlu anke mill-Pulizija tad-Distrett jew mill-Rapid Intervention. Altrimenti jindunaw bihom il-banek, jew ġieli anke ndunaw bihom in-nies. Ġifieri ġieli inqala minn fuq l-ATM u morru jirrapportaw. Fil-biċċa l-kbira l-moħ wara dawn ir-reati huma Rumeni jew Bulgari, madankollu l-Pulizija bil-għajnuna tal-Europol fil-maġġoranza tal-każi dejjem irnexxiela ssib l-anqbuta. Sitwazzjoni li ġieli kellna ħafna każijiet li solvejnihom jitresqu nies il-qorti anke ġieli identifikajna nies minn barra u ġibnihom bil-European Arrest Warrants u normalment il-qrati ma jkunux lenient ma daw il-każijiet u kellna każijiet tajbin fejn ingħatajna anke sentenzi ta' 7 snin ħabs, ġifieri bħalissa fitilu ngħatat sentenza u bħalissa għandna ġiex każijiet pendenti li għadhom quddiem il-qrati tagħna. L-assistent kummissarju b'appell ukoll dwar l-użu tal-magni tal-ATMs. Il-features tal-ATM ġifieri taf jekk kienu ngħid li xi ħaġa waħla magħha ma tużajjiex jekk tara xi nies fil-viċinanzi li qegħdin magħhom fik tieqaf tuża l-ATM, dik l-ewwel ħaġa. Tieni ħaġa importanti li meta tuża l-ATM dejjem tagħti il-PIN number tiegħek. Ġifieri jekk inti ħadulek id-dejta ma ħadulekx il-PIN, ġa għamiltilhom ħajjithom naqra iktar diffiċli. Allura l-unika importanti li l-PIN meta aħna qed nużaw l-ATM dejjem nattuh. Fil-biċċa l-kbira tranzazzjonijiet li jsiru wara li jinsterqu d-dettalji jkunu ta' €500, il-massimu li jista' jinġibed minn ATM kuljum u din tkun ta' darba biss.